Adrian Delija se jmur lura mill-weda tiegħu li ma jbieħx iktar gażini tal-Partit Nazzjonalista. Qalet dan il-Gazzetta Kulħadd li żvelat kif iż-żewġ gażini li rtibih fl-immedjat biex idaħħal il-flus kemm jista' jkun malajr huma ta' Flair Deli u ta' Ħalaxaq. Delija se jgħid li dan se jagħmlu għax kien hemm pjan li ma setax imur lura minnu. Pjan finanzjarju li kienet tmexxi Fenek taħt l-ex kap Simon Busuttil. Bħalissa Adrian Delija jinsab jiġġieled id-dejn fuq żewġ fronti, dak personali u dak tal-partit. Però fil-partit mhux biss irid iħallas id-dejn imma jrid isib il-flus biex jimpjega lil ta' madwaru. Fost oħrajn lil Clyde Pooley li dieħel għal Segretarju Ġenerali u qed jinnegozja l-paga. B'tak is-sajd diġà qed jgħidu li ż-żiemel tagħhom ma kienx jitħallas meta kien deputat u Segretarju Ġenerali fl-istess ħin. Id-deċiżjoni ta' bejħ tal-gażini mistennija tkompli żżid il-pressjoni fuq Delija li se jidher li qed imur lura minn wiegħda illi jagħmel. Intant, il-grupp li appoġġja lil Chris Sajt u li għadu ma jistax iniżżel it-tmexxija ta' Delija anke minħabba l-allegazzjonijiet dwaru se jsibha diffiċli iċċedi għal dan ukoll. Minn kontijiet ippreżentati quddiem il-Kummissjoni Elettorali, ir-riżulta li l-binijiet li għandu l-Partit Nazzjonalista jiswew kważi 13.9 miljuni. Dan huwa kważi n-nofs tal-figura ta' aktar minn 25 miljun li l-Partit Nazzjonalista dejjem xerret mal-midja u mal-partitarji.